Isejħula l-ironija tal-istorja. L-Akkademja tal-Malti ilha teżisti 100 sena. 100 sena ilu meta twaqfet bħala laqda tal-kittiba tal-Malti f'Novembru tal-1920. Id-dinja kienet għadha ħirġa mir-raba' mewġa tal-pandemija tal-influenza Spanjola. Fl-ewwel ċentenarju mit-twaqqif tal-Akkademja l-imxija jisimha COVID-19. Dan id-dokumentarju janalizza lill-bieraħ, lill-lum u l-għada tal-Malti bħala l-sienna. U fit-tieni episodju se nitkellmu dwar l-lum tal-Malti, mill-industrija tal-kodba għax-xandir sat-teatru. Se nibdew bil-mużika. Lejn tmiem is-sena iltqajna ma' The Travelers meta kienu għaddejjin bit-tħejjiet biex joħorġu kanzunetta bil-Malti illi titratta il-perjodu partikolari illi l-bniedem għadda minnu. Andrew, ħafna mill-lirika ta' The Travelers tiktibha inti bil-Malti, għaliex għażiltu tkantaw bil-Malti? Dak iż-żmien meta bdejna l-band, onestament ma kienx l-idea li nibdew bil-Malti. Ġiet progressivikament il-ħaġa. Xtaqna nippruvaw xi ħaġa dejjem differenti. Meta ddeċidejna li nibdew il-band bis-serjetà xtaqna li nagħtu l-almu tagħna biex nilħqu l-ikbar livell li nistgħu. U dak iż-żmien bejn diskussjonijiet li kien kellna bejnietna rajna li kien hemm nuqqas kemm xejn kbir fil-mużika Maltija, speċjalment fuq radios, u xtaqna nkunu aħna li nippruvaw nagħmlu xi ħaġa bil-Malti dak iż-żmien u nippruvaw nkunu innovattivi kemm nistgħu. Allura bdejna naħdmu biex intellgħu ix-xogħol bil-Malti. Imma l-istil tagħkom mhux dak li normalment huwa assoċjat mal-lirika mal-kanzunetta bil-Malti, jew suq għall-kanzunetti bil-Malti, diski bil-Malti. Dak iż-żmien onestament ma konniex nafu għax deħlin. Tħallna għalija ġasta kien toġobna l-mużika u xtaqna nkunu f'band. Ma' żmien u meta bdejna nistabbilixxu ruħna, bdejna nindunaw li is-suq huwa limitat imma jekk tkun taħseb b'mod kreattiv u taħdem għalija l-ħaġa hemm suq li tista' tagħmel użu minnu. Ovvjament ma tqablux ma' swieq ta' barra imma li ngħid li m'hemmx suq laqas hija l-verità. So hija kwistjoni ta' kemm tkun kreattiv biex ittella l-proġetti inti fl-aħħar mill-aħħar. Hawn min jgħid li l-Malti huwa lsi naħrax, lingwa ħarxa, forsi mhux tajba l-kanzunetti l-idjoma. Inti ssibha faċli li tikteb biha melodjuża biżżejjed? Kapaċi noħloq melodija kbira iva, li l-mużika li l-Malti huwa ħarex bħala lingwa hija realtà. Fl-istess ħin ma naħsibx li hija limitazzjoni. Naħseb li tallimt matul is-snin li bħal kull lingwa oħra meta tuża b'mod kreattiv u b'mod biħsieb anke ċertu kliem li tuża fejn tpoġġi l-aċċenti ħorox tagħmel differenza kbira. Allura iva ħarxa l-lingwa ma naħsibx li tillemetak bl-ebda mod li toħloq melodiji moderni jew kontemporani. Qatt sibtu nies li jgħidu di mużika bil-Malti. Jien niftakar meta kont qed nikber, kont nismagħha ħafna ilu da ġifieri 30 sena ilu, 25 sena ilu, kont nismagħha mużika bil-Malti u le u jagħtu għal ġemp. Intom żgħażagħ fuq l-20 għandkom, ġifieri. Le, speċjalment meta bdejna dik smajnija ħafna. Speċjalment kien żmien fejn kif għadna qabel ma kienux jinsemgħu songs bil-Malti fuq ir-radio. Allura xin anke ngħid sempliċement il-sħabi jew ngħid isma' qed nagħmlu song. Għalkemm anke jekk insemmalhom is-song u toġobhom imma bil-Malti. Bqajna dejjem mal-pjan, illum naħseb il-folja nqalbet ftit. Issa li inna mill-2016 nirreleasejaw is-songs u n-nies bdejna fan base u jistennew li ħankunu qegħdin noħorġu songs bil-Malti. Allura illum jistennewha, so illum ġiet bil-kontra, illum jkunu jixtiequ aktar. Imma iva, fil-bidu kienet pjuttost diffiċli. Bħalma l-ilsin Malti għal xi żmien xi wħud kienu jqisuh l-ilsin tal-Ċina, anke l-mużika bil-Malti kienet meqjusa mhux ta' xi kwalità partikolari. Grazzi għal The Travelers, il-lirika bil-Malti fil-mużika kontemporanja qed tmiss il-kordi anke taż-żgħażagħ. Bħal-mużika anke x-xena teatrali ftit jew wisq għaddiet minn żmien meta t-teatru bil-Malti kien jingħata l-ġemp.
tant li l-kelma li tirreferi għat-teatru bil-Malti li kien isir fl-irħula, teatrin, akkwistat sens dispreġattiv. Min jagħmel ħafna xenati fit-triq jgħajjad ħafna storbju jgħidu li qed jagħmel teatrin. Fil-waqt li t-teatru ta' Stoffa baqa' dak bl-Ingliż mill-ġonna ta' San Anton sat-Teatru Manuel. Il-poplu kien jogħġbu t-teatrin u baqa' jogħġbu biż-żmien is-serja u trasforma ruħu anki fit-teledrammi u fis-serji televiżivi. Iżda il-palk baqa' jiġbed in-nies lil Maltin biex jaraw dram bil-Malti. Meta nistgħu ta' bilħaq nibdew nitkellmu dwar teatru bil-Malti? Teatru bil-Malti beda bejwet ieħor ikollu tradizzjoni li mbagħad kienet kontinwa mal-ħabta ta' nofs is-seklu 19. Ġifieri hemmhekk għandek l-ewwel xogħlijiet li kienu jsiru il-Manuel imma dawk huma sporadiċi darba kultant. Mbagħad ftit snin wara jibdew jinħolqu dawk li nsejħulhom it-teatrini. Ġifieri l-ewwel fil-Belt u mbagħad f'komunitajiet oħrajn, gruppi żgħar ta' nies jibdew jiffurmaw teatri żgħar, strutturi bażiċi ħafna li fihom kienu jirrextaw u kważi dejjem bil-Malti. U minn hemmhekk imbagħad jibqa' jiżviluppa sas-seklu 20 sakemm it-teatrini bdew imutu ftit ftit, imma minflok mbagħad it-Teatru Malti beda juża strutturi kbar, strutturi aħjar u naturalment kien qed jieħu anki ċertu iktar prestiġju. Naslu għasni 60, Francis Ebeyer, nkun korrett jekk ngħid li qabel Francis Ebeyer il-kwalità kienet daqsxejn. Naturalment, meta nitkellmu fuq Francis Ebeyer, iva għandna pass kbir il-fuq fil-kitba teatru anki fil-mod kif isir it-teatru bil-Malti. Nista' ngħid 99% tan-nies li jgħidu l ma jifhmunix qatt ma raw xogħol minn tiegħi u qatt ma qraw kelma minn tiegħi. Dik il-kurjuża. Imma nammetti li drammi bħal Bulva, Menz, Vumbarara Zungare huma diffiċli ta' ċertu standard force intellettwali għoli. Mhumiex astratti sal-aħħar, imma diffiċli ftit ikun hemm director tajjeb ippreżentat tajjeb. Biex imbagħad l-oħrajn għandi drammi li huma bbażati fuq Malta u karattri Malti bħal ħadd fuq il-bejt, meta ma tal-mellieħa u li mingħajr għażm il-qtil u karnival. Dak iżjed qegħdin f'livell ta' Malta. Tissa, allora il-Maltin tissa li jarawhom jistgħu jidentifikaw magħhom aktar faċilment minn oħrajn. Fl-oħrajn qed nittratta l-bliedem universali fl-ambjent universali. Ebeyer ma ġiex mix-xejn. Għandek teatrini illi ju kien qed jirreaġixxi għalihom kien qed jgħid speċi hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa differenti. Però kien hemm ukoll tradizzjoni qawwija mill-inqas mill-bidu tas-seklu illi tagħmel teatru tajjeb, teatru finanzjat mhux ħażin ukoll, u tinsiex illi teatru kien jiġbed in-nies. Jiġifieri meta qed nitkellmu fuq it-teatru fil-bidu tas-seklu 20, kellek kumpaniji bħal Indipendenza li kienet tagħmel staġun illi fih kien ikollha f'sena waħda ġifieri mijiet, ngħidu iktar minn 100 rappreżentazzjoni, ġifieri kien hemm teatru bit-tradizzjoni f'saħħitha, kien teatru ġeneralment popolari iva, imma kellek ukoll anki tentattivi minn nies differenti biex jagħmlu teatru aktar letterarju, aktar ambizzjuż, illi sa tieni gwerra dinjija kien mexa mhux ħażin. Imma li ngħidu li Ebeyer beda mix-xejn naħseb inkunu qegħdin nifalsifikaw ftit is-sitwazzjoni. Issa ħa norbot mal-istess mistoqsija li għamiltlek l-ewwel bejn wieħed ieħor wara Francis Ebeyer. Jista' jkun li ħoloq vakum fit-Teatru Malti? Vakum qatt ma kellna fis-sens li wara Ebeyer kellek ġenerazzjoni iżgħar minnu ta' kittieba u nies li qed jagħmlu teatru, ġifieri n-nies tal-aħħar ta' snin 60, nies bħal Alfred Sant u Oreste Calleja u oħrajn, illi mbagħad naturalment magħhom kellhom nies ukoll li qed jidderieġu, li qed jirrextaw eċċetera, illi ftit jew wisq dawk baqgħu attivi ħafna minnhom għall-inqas tul is-seklu 20 kollu. Illi ġara kien illi ma' żmien it-teatru bil-Malti donnu beda jnaqqas mill-popolarità f'dak li għandu x'jaqsam mat-teatru ċentrali però. Ġifieri jien naf fis-snin 80 il-Manuel pereżempju kien ibati ħafna biex jagħmel produzzjoni bil-Malti vijabbli. Sewwa waqt li produzzjonijiet bil-Ingliż kienu iktar qed isiru popolari. U hawnhekk l-Istitut Kattoliku kellek anki
ġenerazzjoni wara oħra ta' atturi til-għajn illi mbagħad sabu ruhom f'postijiet anki differenti. Ejja niġu għallum il-ġurnata, il-Maltin jikkonkorru għat-teatru bil-Malti. Iva, illum naturalment it-teatru bil-Malti jiġbed in-nies, jiġbidhom f'postijiet differenti. Is-sitwazzjoni ma naħsibx li nbidlet drastikament, għandna teatru illi huwa bilingwi. Dik hija xi ħaġa li naħseb qasanna l-fejn iġildu hija xi ħaġa li f'ċertu sensi hija f'saħħitha u tagħti saħħa lit-teatru wkoll. L-inkwetani ftit huwa illi f'ċerti aspetti it-teatru bil-Malti huwa inqas innovattiv minn forsi teatru li mhuwiex bil-Malti. Mbagħad għandek ukoll il-biża' li t-teatru ma jrendix. Allura infittxu illi meta nagħmlu teatru bil-Malti nagħmlu xi ħaġa li bil-fors ħad tiġbed in-nies. U hemmhekk naturalment isiru l-kompromessi wkoll. Ġifieri hemm problemi, imma ma naħsibx li t-teatru mhuwiex f'sitwazzjoni f'saħħitha. Tkellimna dwar il-bilingwiżmu. Il-bilingwiżmu mhux xi fenomenu li nsibuh f'Malta biss, aktarx insibuh fil-pajjiżi kollha tal-Commonwealth fejn kien hemm l-Ingliżi u kien hemm żmien meta f'Malta saħansitra nistgħu nitkellmu dwar trilingwiżmu. Mhux għax kulħadd kien kapaċi jitkellem bil-Malti, bl-Ingliż u bit-Taljan fl-istess ħin, imma żgur li kien hemm klassi ta' nies li setgħu jikkomunikaw bit-tlieta li huma. F'dan il-mument ikun tajjeb li wieħed jirrifletti ftit fuq il-Malti tax-Xandara. Ftit autoriflessjoni żgur li ma tagħmilx ħażin. Ix-Xandara ta' spess jispiċċaw fil-mira minħabba l-Malti li jużaw. Ħafna jilmentaw mill-livell tal-Malti fost ix-Xandara f'Malta. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Nuqqas ta' tħejjija tajba. Jkunu studenti tajbin ħafna, tajbin fil-komunikazzjoni, jafu l-aspetti kollha tal-qasam ġurnalistiku u tax-xandir. Meta jiġu għall-lodda li jridu jużaw il-Malti, ikunu neqsin minn xi ħaġa. Neqsin meta tiġi għal dik li traduzzjoni, neqsin meta tiġi għal dik idjoma, neqsin mill-lat ta' anki kif wieħed jaqqad frażi moħra bil-għan li jasal. Ħafna drabi fuq ix-xandir noqogħdu attenti li l-idjomatiku żejjed u mbagħad iweġġaw wkoll. Charles Flores, pionier tal-moviment Awmin letterarju ta' snin 60. Xandar, kittieb għal diversi snin, huwa kritiku mhux biss tax-Xandara ma wkoll ta' dawk l-awtoritajiet li jgħid tal-Malti setgħu għamlu ħafna aktar. Hekk ngħidu ma sar xejn kunu qegħdin inqarqu bin-nies. Però żgur illi seta' sar ħafna u ħafna iżjed. Minant min? L-Awtorità tax-Xandir pereżempju, minant min? L-Università pereżempju, minant min? L-Qdiet tal-Malti pereżempju, għandek ħafna nies li jerfgħu ċerta responsabilità fejn jidħol il-Malti, però ma nemminx li qed iġorruha 100%. Rida tajba hemm kemm trid, kulħadd jitkellem li jħobb il-Malti u kemm hu sabiħ il-Malti. Ma meta tiġi għal fatt issib li mhu jsir xejn. Jien ma nistax nifhem kif sidin tal-istazzjonijiet tar-radju pereżempju jitħallew jagħmlu ċerti oxxenitajiet lingwistiċi u qisu ma ġara xejn. Nibżgħu nwaħħluhom multa, jista' jkun. Bis-seminars fuq il-Malti ħansolvu l-problema, żgur li le. Xinġabru tużana nies, kulħadd jgħid jew immorru d-dar nerġgħu ninsew kollox. Pawsa qasira, mhux għar-riklami kif inħobbu ngħidu aħna x-Xandara, imma biex nirriflettu ftit fuq kif Malta is-senjaletika f'ħafna postijiet madwarna ma nsibuhx bil-Malti, imma nsibuha bl-Ingliż. Stop, slow. Ma tmurx l-Italja u ssibha bl-Ingliż, ma tmurx Franza u ssibha bl-Ingliż. Anke r-riklami f'Malta issib ħafna minnhom bl-Ingliż, mhux bil-Malti, forsi biex jilħqu udjenza akbar. Imma f'pajjiż bilingwi, jekk xejn, is-senjaletika m'għandix tkun bit-tnejn, mhux il-Malti qisu ma jeżistix. Intilef ħafna il-sens ta' gburija bl-isem Malti, intilef ħafna il-kuntatt, problema li qed jiffaċċjawha lingwi oħra żgħar madwar id-dinja kollha. Bżgħet tara anke l-lingwa Taljani u fost l-isbaħ fid-dinja. Nafu mill-liema problema di jaraw ir-reklami nofshom bl-Ingliż illum il-ġurnata, ġifieri din hija fenomenu li qed iseħħ madwar id-dinja kollha. Ma min jgħidlek li da tifhimha hu l-Ingliż huwa lingwa li bija jikkomunika kulħadd u tifhem li inti waqt li qed titkellem iżżerżaq xi kelma bl-Ingliż l-emmulaw. Ma dik għad tirrifletti l-qari li nagħmlu, l-istudju li nagħmlu fl-iskejjel u fl-universitajiet tagħna ovvjament. Ħafna drabi aħna naħsbu bl-Ingliż għax studjajna bl-Ingliż u mbagħad naqilbu bil-Malti. U naqilbu ħażin ħafna drabi, nużaw idjom jeżjiena, nużaw idjom Ingliż f'sens Malti u jintelef kollox ovvjament. U hawnhekk li għandna bżonn il-prudenza fejn jidħol il-sim Malti u xek. Ħafna jilmentaw mill-livell ta' Malti li jintuża mix-Xandara. X'inhi l-opinjoni tiegħek?
Iva, dik hija problema eterna. Jina dejjem nemmen illi biex ikollok xandara u ġurnalisti tajbin, irridu jkunu ħerġin mill-università imħejjin tajjeb bl-ilsim Malti. L-ilsim Malti huwa lodda li jridu jużaw. Jekk inti ma tafx tuża lodda, anke jekk inti ma strudaxxa, anke jekk inti mekkanik, inti xint, jekk ma tużax lodda tiegħek tajjeb, min tista tasal fejn tixtieq tasal, l-istess fejn jidħol il-Malti, x-xandara tagħna jridu jifhmu illi l-istess bħal nista' triq ma jistgħux jaħsbu bl-Ingliż u jagħmlu kollox bil-Malti kif jiftilhom fil-mument. Nifhem l-urġenza jiena wieħed milli ħdimt snin twal fil-qasam tal-ġurnaliżmu u x-xandir, imma dan kollu nemmen illi bi ftit sforz u bi ftit anki inkoraġġiment min-naħa tal-università naslu biex ikonna titjib dak li hu Malti fix-xandir. Ma taħsibx imma l-istorikament forsi ħlejna ħafna ħin nġeldu l-lingwi bejnietom l-ewwel l-Ingliż mat-Taljan, mbagħad daħal il-Malti feles fin-nofs. Aħna bil-fors ridna nkunu bilingwi għaliex ridna nlaħqu ma' dawk il-potenzi li ġewwa ħakmuna u mexxewna. Issa aħna biex stajna nikkomunikaw magħhom daw u anki nibbenefikaw mill-frott li stajna nieħdu minn daw l-imperi, ridna bil-fors naddattaw ruħna. Konna kapaċi, il-Maltin reżiljenti anki lingwistikament ngħid jiena. Il-Malti kiber għax il-Maltin reżiljenti ma ddejqux jimpurtaw, ma ddejqux jisselfu kliem minn lingwi oħrajn, daħluhom iva kien hemm anki dik li jedu it-taqlib u t-taħwit fid-distortion ta' ċertu vokabularju, imma dak kollu qiegħed jagħmel iktar il-Malti varjat u iktar interessanti. Hemm bżonn kruċjata favur il-Malti allura? Nemmen 100% li hemm bżonn kruċjata illi tagħmel sens għas-seklu 21. Dak li sar fis-snin 60 ma jfissirx li tista' tagħmlu llum. Irridu nħarsu lejn il-teknoloġija, irridu nħarsu lejn ir-realtajiet lingwistiċi fid-dinja kollha, mhux sempliċement Malta biss, u nifhmu illi żbalji li saru fil-passat għadhom jistgħu jiġu korreġuti. Jien dejjem insostni illi l-bilingwiżmu huwa tajjeb jiswina ta' ġid għax naslu nikkomunikaw mad-dinja. Ma min-naħa l-oħra mhux detriment għall-ilsien nazzjonali tagħna, jekk ma nibżgħux għalih aħna min se jibża għalih. Kemm ilna nisimgħuha? Mill-qari ma takkwistax biss idejat u tarif. Bil-qari takkwista ħiliet fit-tħaddim tal-lingwa, takkwista l-użu tal-idjoma. Il-problema hi li l-pubblikaturi dawk li jieħdu r-riskju jistampaw il-kodba minkejja li s-suq f'Malta huwa żgħir jgħidu li l-Maltin mhux qed jaqraw biżżejjed bil-Malti. Iżda jidentifikaw problemi oħra għal-kodba tal-melitenzja. Kif jistqar Joe Mizzi. Min jgħid li l-ktib Malti bil-Malti u prodott Malta huwa għoli biex tipproduċih. Mhux vera, fil-sens ħanibda mill-risposta qasira. Il-produzzjoni tal-ktib id-dinja kollha hija l-istess. Li jagħmlu d-differenza hija n-numri. Jiġifieri jekk jiena qed nipproduċi ktib għas-suq tiegħi, naf li s-suq tiegħi huwa bejn 500 u 1000. Jekk qed nipproduċi ktib li huwa l-Ingilterra, is-suq tiegħi huwa 10,000, 15,000, 20,000, 25,000. Jiġifieri il-unit price tal-ktib, jiġifieri dak li jiġi jiswinna kull ktib, ivarja skont in-numru, il-kopor u ċ-ċokon tas-suq. Allura x'in inti tikkonsidra dak kollu, anzi aħna il-produzzjoni, il-kost tal-produzzjoni tagħna hija ħafna orħos minn dik ta' barra minn Malta. Għaliex ħafna mill-affarijiet nagħmluhom aħna stess. Ġifieri meta tqabbel ma' barra minn Malta fejn għandek proċess jekk jagħmluh tim sħaħ ta' nies, hawn Malta tim ġeneralment ikun 2, 3 jew wieħed. Alright, imma nsa l-produzzjoni, mbagħad fl-aħħar mill-aħħar dajrit jasal għand in-nies hemm barra wkoll. Il-prezz hemmhekk huwa għori fil-ħwienet tal-kodba. Bil-fors. Tinsix ukoll aħna għandna sfida oħra fis-suq tagħna biex ma ngħidilx problema li hija l-bilingwiżmu. Jiġifieri il-Malti jaf jaqra, il-Malti bħala poplu jaf jaqra tajjeb kemm bil-Malti u kif ukoll bl-Ingliż. Din tfisser ukoll li aħna suscettibbli ħafna ġifieri narfu fis-suq tagħna il-kodba bl-Ingliż. Issa dak il-kodba bl-Ingliż li qed jaslu ħafna drabi ikunu dak li fit-terminu tax-xogħol tagħna jidulu r-remaindering tal-Ingliż. Allura jkollhom prezz ħafna iżjed vantaġġjuż għall-konsumatur imma mhuwiex il-prezz reali tagħhom. Ġifieri dak li x'intqallibilhom wara sibu ikun 15-20 lira sterlina. Mentri hawn Malta jasal bi prezz oħra. Dak huwa parti mis-suq li hawn Malta sfortunatament m'għandniex huwa remaindering. Allura inti awtomatikament x'intara romanz bil-Malti u romanz bil-Ingliż, għad tara differenza ta' prezz. Marju, jiena ħobb nagħti ħafna l-eżempju
ta' Harry Potter, ma nix qed nagħmel riklama li għax huwa magħruf ismu ġifieri huwa dan. U ktib ieħor bil-Malti biex ma noqgħodx insemmi tal-istess ġeneru. Biex isiru dawk iż-żewġ kotba, il-produzzjoni tagħhom hija prattikament l-istess. Id-differenza hija li Harry Potter l-aħħar ktib tiegħu li kien il-5 Philosopher's Stone, daka sar meta ħareġ l-ewwel edizzjoni kienet bl-Ingliż biss ta' 25 miljun kopja it-tiratura tiegħu li ġi stampat fit-8 stamperiji fid-dinja kollha simultanjament biex jilħqu s-swieq kemm jista' jkun f'malaj. Dik tfisser li l-produzzjoni tal-ktieb kien ngħidu kien jiswa 5,000 euro, 6,000 euro produzzjoni. Dan inferex il-prezz ta' dak il-5,000 euro inferex fuq 25 miljun. Issa qed inġebbet l-argument biex nuri anki s-sempliċità tiegħu. Li kieku jiena nfaqt 5,000 euro biex nagħmel ktieb simili bil-Malti, mhux Harry Potter, imma fl-istess ġeneru għall-istess età, jiena forsi nagħmel 2,000, allura l-prezz tiegħi dawk il-5 tiegħi ħajjola bil-fors. Veru li s-settur tal-militenzja naqas ħafna mill-bejħ il-ktib bil-Malti, m'għadux jinxtara daqshekk. Naqas ħafna il-beħ ta' ktib bil-Malti żgur. Ġifieri hija xi ħaġa li aħna ma nistgħux nispjegawha b'termini ekonomiċi għaliex il-popolazzjoni kibret, in-nies li jafu jaqraw u jiktbu kibru, imma n-nies li jaqraw naqsu. Ġifieri hemm korrelazzjoni ta' xi waħda sproporzjonata. L-ironija tagħha paradossi. Però il-militenzja naqset hija każ ftit iżjed differenti. Il-kodba tal-militenzja huma kodba kbar, il-ġeneru tagħhom huma id-daqs tagħhom huwa kbir. Mentri illum sirna ngħixu f'postijiet żgħar. Jiġifieri, meta jiena kont żgħir, ħafna mid-djar kien ikollhom l-istudju u kien ikollhom il-salott bit-television imma kien ikollhom bookcase. Fil-postijiet moderni tal-lum ma hemm il-wisa ta' bookcase jew studju. Din tfisser li inti ma nbaqalekx iżjed post fejn tpoġġi xkaffar, fejn tpoġġi l-kodba fuqhom. Allura għandek problema fiżika ta' spazju. Allura inti meta tiġi biex tażel li jkollok ktib tal-militenzja, trid tkun ċert li jolqtok u tu għandek fejn tpoġġi. Għandek jitlu fatturi li mhumiex korrelatati jassaċ mal-qari u l-ġismu. Imma min-naħa l-oħra hemm ukoll fattur interessanti li dawk li qed jixtru l-militenzja għandhom ċerta età. Huwa nies li għandhom minn 40 sena l fuq. Ġifieri l-militenzja mhijiex qed tattratta il-ġenerazzjoni l-ġdida. Ir-raġuni? Ir-raġuni forsi ifhem għandhom iżjed affarijiet fejn jimirħu. Ma nistgħux insibu x'inhi dik ir-raġun. Jista' jkun li l-istorja ta' Malta u dak kollu li jaħbad ma' Malta jinteresshom meta jkunu ikbar, meta jibdew jarfu allura inti mbagħad tibda tgħid x'se jiġri. Hemm raġuni wkoll, hemm raġuni oħra li għal perjodu twil medda sħiħa l-istorja ta' Malta jew il-kultura Maltija ma kienx qiegħda tiġi malma fl-iskejjer, tneħħiet minn suġġett għal. Allura awtomatikament. Eżatt, inti mhux biss ma tbihomx imma tellajt ġenerazzjoni li għalihom jafu li Malta għandha storja twila, imma ma jafux jispjegawha, ma jafux jitkellmu dwarha. In-nies li jaqraw il-kodba naqsu għal Joe Mizzi, imma l-Librar Nazzjonali ma taqbilx miegħu. Fin-nuqqas ta' ħwienet tal-kodba li joffru aktar minn żewġ tixkafef żgħar ta' pubblikazzjonijiet Maltin, illi minnhom innifishom esperjenza, illi ġelu tgħaddi minn ktieb għal ieħor kif issib ħafna mill-libliet Ewropej, irħejtilha sal-Librerija Nazzjonali biex nipprova nakkwista tweġiba għal din il-mistoqsija. Huwa proprju hawnhekk li ltqajt ma' Cheryl Falzon, il-Librar Nazzjonali. Min-numri tagħkom x'kemm joħorġu hekk tieni daqsxejn idea ta' kemm joħorġu kodba Maltin mill-libreriji f'Malta, kemm jisselfu? Sissa isselfu madwar 180,000. Però di sena straordinarja kienet. Il-problema kien hemm li perjodu konna magħluqin għall-pubbliku kellna jisu madwar 3 xhur konna magħluqin għall-pubbliku u di affettwat is-self ta' din is-sena. Imma interessanti insemmu wkoll il-lokalitajiet l-iktar li jisselfu kodba bil-Malti fejn hemm Birkirkara, Ħalluqa, Marsa Xlokk.
Għaliex qed tgħid interessanti. L-iktar li jisselfu l-kodba bil-Malti, forsi l-iktar lokalitajiet li jgħixu il-Maltin għad. Għax kif taf issa il-Malta saret multicultural u ħafna minni se jitħaltu, ġifieri jew ħafna barranin ukoll jgħixu Malta. U sfortunatament forsi għadhom ma talmux il-lingwa Maltija, allura ma jisselfux il-kolba bil-Malti. U tara daw il-lokalitajiet li baqgħu purament Maltin. Dis-sena għadna kienet sena straordinarja, imma jekk tieħu s-sena ta' qabel li kienet sena sħiħa u forsi tibni trend xejra tul dal-aħħar snin. Jekk tara snin li għaddew daw l-aħħar 4 snin, is-self tal-kodba splodew. Ġifieri skontent il-Maltin qed jaqraw iktar? Il-Maltin qed jaqraw iktar. X'idea tista' tina ta' l-etajiet li fihom l-etajiet tan-nies li jisselfu l-kodba? L-iktar li jisselfu kodba huma tfal sa 12 sena. Tikkompara statistika pereżempju ta' din is-sena għandek tikkompara 108,000 li jisselfu tfal ma' adolescenti li ftit il-fuq minn 5,000 u l-adulti ftit il-fuq minn 66,000. Imma x'inhi raġuni di fisser li hemm inqas kodba l-adolescenti jew hemm kodba li ma jistgħux jisselfu pereżempju? Le, hemm inqas kodba. Hemm inqas kodba. Jekk tara kemm jiġu pubblikati kodba Malta, tara li ħajkun hemm numru kbir ta' tfal u tal-adulti, u mbagħad għandek tal-adolescenti hemm ta' kodba jiġu pubblikati imma xorta għad hemm nuqqas. Li huma l-ġeneri l-aktar popolari ta' kodba Maltin li kodba bil-Malti li jisselfu? Fittizi, kodba fittizi. Forsi nsemmi xi awturi, it-tfal iħobbu ħafna iż-żgħar jaqraw ta' Natalie Portelli, Trevor Zara, għadu popolari, Clara Zoppardi, u mbagħad ma' l-adolescenti għandek is-serje ta' Krista Zoppardi, Rita Grek, u l-adulti għadhom iħobbu Emilio Lombardi, Elio Lombardi, Lina Brogdorf, Trevor Zara għadu popolari ħafna. Għaw min jgħidlek li l-libreriji telfu mill-beħ tal-kodba, jaffettwaw il-beħ tal-kodba fis-suq. X'taħseb? Jien ma nemminx. L-ewwel nett il-libreriji jixtru ħafna kodba bil-Malti. Kull ktieb li joħroġ għaw Malta aħna nixtruh. Ma nixxux textbooks orrajt għax dawk jistgħu jiktbu fuqhom, imma apparti minn hekk aħna l-biċċa kbira dejjem nixtru. Bis-self beta ktieb ħajoħroġ da ħajitqatta ħajsillu nar ħsara fih u ħanerġgħu nixtru. U mbagħad ħajkollok nies li bħali jien naħdem f'librerija u xorta jgħidet ikollni biex immur nixxi ktieb u nżommu fil-kollezzjoni tiegħi. Ħassib nies li huma jiġu jaqraw ktieb hawnhekk u ġobhom jgħidlek da irrid inżommu fil-kollezzjoni tiegħi u jixtruh ukoll. Ma nemminx li l-librerija anzi ittellef mill-beħ. Anzi nemmen li tgħin. Hemm Maltin u hemm Maltin, bħalma hemm kodba bil-Malti u kodba bil-Malti. F'dinja li fiha tista' tfittex l-informazzjoni mill-kumdita tal-iskrivanija fid-dar, anzi lanqas skrivanija m'għandek bżonn, bil-mobile tkun fejn tkun biżżejjed u anki jekk tmur il-baħar jew fil-kampanja, miegħek tista' tagħżel li tieħu tablet biex taqra minn fuqu. Minflok il-ktieb. Iva, f'din id-dinja il-ktieb isek tista' tgħaddi mingħajru aħseb wara l-ktieb bil-Malti. Mela għaliex il-pubblikaturi jażlu li jifqgħu is-suq bil-kodba? Iwieġeb Chris Gruppetta. Il-bażikament hija kwistjoni sempliċi ta' economy of scale kif jgħidu, fis-sens nixtiequ li kieku nistgħu pereżempju nippubblikaw 3-5-6 kodba fis-sena u nagħtuhom l-attenzjoni kollha meħtieġa, però r-realtà jekk tqis pereżempju meta bdejt jien 25 sen ilu konna tiratura printra kienet tkun anke 5,000 kopja kienet normali ta' ktieb. Allura inti għandek ovvjament għandek dawk il-5,000 kopja kollha biex iġġib l-ispejjeż u tagħmel il-ħ tiegħek u eċetera eċetera. Illum il-ġurnata imħabba l-kompetizzjoni żdiedet, mhux biss ta' pubblikaturi differenti, anke hemm ħafna kompetizzjoni ta' online, ta' fuq l-internet, ta' devices, ta' social media, eċetera. Allura it-tiraturi naqsu, ġifieri llum il-ġurnata bestseller konsiderevoli tagħmel 1000 kopja. Ir-realtà hija li ġieli ħafna drabi jsiru 500 kopja, ġieli anke inqas jkun ktieb ta' letteratura, ta' poeżija, eċetera. Jiġifieri jekk inti biex inti tbieħ u tagħmel tiegħek pereżempju minn 5,000 kopja, 25 sen ilu kont tagħmel ktieb wieħed u tagħmel 5,000 kopja minnu. Illum il-ġurnata trid tagħmel ħabej 5 u 10
titli differenti biex inti kollok l-istess ammont ta' kopji. Ġifieri hija neċessità sfortunatament ħabba realtà tas-suq. Ġifieri hija realtà tas-suq kif qed tgħid inti, ma allura l-idea tal-e-book, illum hawn ħafna daw id-devices, le? L-idea tal-e-book bil-Malti, għaliex ma qabditx? L-e-book bil-Malti kien twelid kumpless ħafna. Għal raġunijiet, waħda mill-ikbar raġunijiet hija ta' piraterija. Għax ovvjament swieq kbar, jekk tkellem per pubblikaturi Ingliżi, jgħidlek jien nikkalkula li għandek mal-40% tal-kodba e-books jiġu fiċ-ċirkolazzjoni u ma' koppji pirata, koppji misruqa. Imma suq kbir bħal suq tal-lingwa Ingliża jiflaħ li jkollok 40% mitlufa fra virgolette. Suq Malti ma jiflaħx. Però għawdu il-pjattaformi internazzjonali, għaliex ma jitlux, għaliex ma joffrux kodba bil-lingwa Maltija? Ir-risposta faċli hija staqsi lilhom għaliex le, ġifieri fis-sens pereżempju pjattaformi kbar bħal Amazon kellna u għatanna problemi magħhom li ma jaċċettawx e-books bil-lingwa Maltija. Ir-raġuni uffiċjali li jagħtu hija li peress li m'għandhomx huma nies fit-teams tagħhom li jitkellmu daw il-lingwi żgħar bħal Malti ma jistgħux jiċċekkjaw għall affarijiet tagħhom li ma jkunx hemm kontenut ta' libel, diffamazzjoni, eċetera. Ovvjament ma naħsibx il-miljuni ta' kodba li pubblikaw jiċċekkjawhom kollha, jiġifieri hemm ftit argument li tista' tkun. Però sfortunatament hija jiġifieri aħna u pubblikaturi oħra kemm il-darba provajna anke bl-intervent ta' anke l-awtoritajiet ippruvaw jgħinuna qatt ma wasalna. Is-soluzzjoni li sibna hija li noħolqu pjattaforma tagħna, kellna ninaqdu anke ma' kumpanija barranija appuntu għar-raġuni li biex noħolqu pjattaforma diġitali aħna m'hawnx ir-riżorsi finanzjarji għas-suq żgħir ta' Malta u nagħmlu xi ħaġa separata, ġifieri flok ninaqdu ma' dawn pjattaformi li tissemmi. Li awtur Malti, x-xogħol tiegħu bil-Malti, jiġi tradott f'lingwa oħra u jinbih fi swieq barra minn Malta. Jagħmel sens bħala pubblikaturi għalikom? Fit-teorija tista', mhux bħala business, għax ovvjament ħaġa li ħafna ma jafux huwa li meta ktieb jiġi publikat barra minn Malta, l-aspett finanzjarju m'għandux jaqsam jew ftit bħala aġent biss għandu jaqsam il-pubblikatur, hija xi ħaġa hija relazzjoni bejn il-pubblikatur barrani u l-awtur. Jiġifieri dik aħna nippruvaw ngħinu kemm jistgħu għax hija ħaġa sabiħa appuntu kif qed tgħid li ktieb Malti jiġi esportat b'lingwi oħrajn, però mhuwiex ngħidu hekk mhix triq ta' bejħ u taqliħ għall-pubblikatur Malti. Ukoll fit-teorija ħaġa sabiħa, però fil-prattika diġà naraw kemm hu diffiċli tbieħ il-kodba u Malta, meta tipprova tidħol f'suq enormi, naf is-suq Ingliż biex insemmi l-ovvju. Il-kompetizzjoni tant hija enormi li aħna kemm il-darba f'firi tal-ktieb pre-COVID, ovvjament barra minn Malta, immorru biex nuru u awturi oħra u entitajiet immorru biex juru kodba Maltin, qed tikkompeti ma' mijiet ta' eluf ta' kodba oħrajn, ġifieri f'daqqa waħda qiegħed fadira enormi, ġifieri huwa iżjed faċli tajt ara irrid il-kodba Maltin jiġu esportati u jinqraw mit-Taljani, mill-Franċiżi, mill-Ingliżi, però fil-prattika tant il-kompetizzjoni qawwija li tispiċċa ħafna drabi f'xi pubblikazzjoni ċkejkna li kważi ħadd ma jaqra anyway. Dwar it-traduzzjoni u t-twassil tal-idejat tal-awtur Malti li minn dawn ix-xtut, għażilt li niltaqa' ma' awtur, ma' kittieb, poeta, li l-kodba tiegħu ġew tradotti fil-sna differenti. Emanuel Mifsud, l-ewwel Malti li rebaħ il-Premju tal-Unjoni Ewropea għall-Letteratura. L-ewwel Malti li rifes l-adba tal-Library of Congress f'Washington mhux bħala viżitatur kwalunkwe, imma kien mistieden biex jiddiskuti l-karriera tiegħu u biex jaqra siltiet minn tiegħu. Xogħlijiet tiegħu inqalbu f'diversi ilsna u kienu pubblikati f'pajjiżi oħra. X'inhu l-bżonn tat-traduzzjoni? Hemm iktar minn bżonn wieħed fil-fatt. L-ewwel nett illa li huwa importanti illi inti tara bħala kittieb fuq livell personali, tara inti fiex qiegħed meta tikkompara lilek innifsek ma' kittiba oħrajn. Allura qegħdin jaqrawk nies oħrajn li għandhom esperjenzi oħrajn li għandhom storja differenti minn tiegħek. U allura bekk toħroġ mill-roqa illi qed tgħix fiha inti. Bżonn ieħor huwa anke fuq aspett nazzjonali li inti tpoġġi l-pajjiżek fil-mappa letterarja wkoll. Illi xi ħadd illi ħafna drabi laqqas ikunu jafu li teżisti jew laqqas ikunu jafu li għandek letteratura, ġieli laqqas ikunu jafu li għandek lingwa, illi f'daqqa waħda inti tpoġġi lilek innifsek u l-letteratura tiegħek fuq mappa ħafna kbar milli qed ngħixu fiha aħna.
U naturalment għandek il-kwistjoni wkoll tal-posterità li eventwalment xi darba dan il-ktieb tiegħek li inti ktibt oriġinarjament bil-lingwa tiegħek u issa nqalleb anka soċjetajiet futuri ikunu jistgħu jħarsu lejn li moddi mhux biss tagħhom imma anka tiegħek stess. Ħannigżek ftit. Sewa. Xi bżonn hemm, x'utilità hemm li dak li ktibt inti bil-Malti jinqaleb f'lingwi ħasejħilhom minuri. Dawn mhumiex il-lingwi li se jinqraw li kodba b'daw il-lingwi se jinqraw minn miljuni ta' nies madwar id-dinja. Aħna ħafna drabi għandna tendenza anke aħna l-kittieba ta' ġifieri illi nħarsu lejn l-Ingliż l-hemmhekk irdu nimmiraw. Imma daw in-nies jeżistu wkoll. U aħna noħduha ben fatt li kulħadd jaqra bl-Ingliż li mhuwiex il-każ. Kodba minn tiegħek inqalbu b'diversi lingwi. Iva. Jibqa' ktib bil-Malti dak. Le, jien naħseb li ikun ktib li kitbu bniedem Malti li mbagħad ikun għadda minn idejn traduttur ngħidu aħna s-Serbi jew l-lingwa oħra. Huwa importanti ħafna li t-tradutturi ta' xogħol letterarju anka huma jkollhom l-artistrija fihom mhux sempliċement qed naqleb ktieb minn lingwa għal oħra. Fil-fatt jeżistu traduzzjonijiet illi jkunu saru sempliċement biex naqilbu minn lingwa għal oħra u jinħassu li jkunu foqra li ma jkollhomx dik l-artistrija li għandu l-oriġinal u hemmhekk allura isir id-deni aktar mill-ġid. Imma ruħek, ħsibijietek, issibhom fihom dawk il-kodba li ġew tradotti fl-isna l-oħra? Biex inkun 100% onest ma nafx inwieġbek għax jiena lana fil-Rumen, lana fil-Serb, lana fil-ċek, u l-lingwi l-oħra lana fl-Arbi. Ġifieri jien ma nistax niġġudika it-traduzzjonijiet tal-kodba tiegħi. Tneħħi dawk li ġew tradotti għall-Ingliż. U awtur Malti jista' jikkompeti ma' awturi oħrajn ta' ċertu kwalità? Jien naħseb illi iva. Ovvjament hemm diversi diffikultajiet. L-ewwel nett illi awtur Malti m'intix se ssibu full time. Imma perswas anka mill-ftit esperjenza illi għandi illi il-qarrejja barranin dawk li huma verament interessati fil-letteratura ma jagħmlux dat tip ta' distinzjonijiet jekk għandekx kittib Malti jew għandekx kittib Rumen jew għandekx kittib Ċiniż. Naħseb aħna għandna t-tendenza li għadna nagħmluha differenza, forsi minħabba għal darb'oħra l-passat kolonjali tagħna, forsi għax aħna żgħar, nuqqas ta' konfidenza u nuqqas ta' esperjenza wkoll għaliex xogħlijiet bil-Malti li bdew jiġu tradotti u pubblikati barra hija esperjenza riċenti ħafna. Qabel kien hemm kodba li ġew ta' kittiba Maltin li ġew pubblikati ma kienu affett sporadiċi ta' darba fil, mentri issa hemm ċerta konsistenza. Mill-esperjenza tiegħi u anke nibda nara wkoll il-kodba tal-kollegi tiegħi li ġew pubblikati barra minn Malta u li jkollhom anke ċertu coverage hemmhekk ukoll tibda tinduna illi m'hemmx dat tip ta' distinzjonijiet, forsi dat distinzjonijiet huma kollha ħirsa li għandna jduru ġo moħħna. Li ħirsa li kellna u forsi għatanna huma ħafna. Lil-Malti kien l-sin tal-kċina pereżempju, l-lirika bil-Malti ħarxa wisq forsi ma tagħtix loka tħannin melodjuż. L-istejjer bil-Malti ma jappellawx għadhom miktuba wisq mod tradizzjonali, allura ma nfittxux li naqrawhom. L-teatru Malti għadu t-teatrin ta' dari kemm it-trasferejnieh minn fuq il-palk għal fuq it-televiżjoni. Kollha ħirsa dawn illi għadhom magħna. 100 sena wara t-twaqqif tal-Akkademja tal-Malti, kollha frott l-esperjenza tal-bieraħ tal-Malti. Imma dik l-esperjenza nirrakkuntawha darb'oħra.